Il-Gvern se jibqa' jieħu deċiżjonijiet li jmexxu lil pajjiż il quddiem jisma' lin-nies u tinħoloq soċjetà aktar ġusta. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela quddiem folla sabiħa ta' nies wara li l-ħadd filgħodu żar il-komunitajiet ta' Ħalbalzan u Ħalqormi sabiex anke jisma' dak li għandhom xi jgħidu n-nies. Fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru tenna l-fatt li l-Gvern se jkompli jaħdem biex l-ekonomija tkompli tikber u jimxi mal-prijoritajiet il-ġodda li għandu l-pajjiż. Irrimarka li għalhekk hemm bżonn riformi fl-ippjanar biex kull ċittadin iħoss li huwa validat u l-kontribut li jagħti huwa wieħed siewi. Hawn il-Prim Ministru nnota l-proġetti ta' iktar spazji miftuħa li qed isiru madwar Malta u Għawdex fejn il-familji jkollhom fejn iqattaw il-ħin flimkien. Dan il-messaġġ favur Malta aktar ġusta jissarraf filli jkollna prioritajiet bħal dawk ta' ambjent aqwa l kulħadd. Iva, nemmen illi Malta aktar ġusta tfisser illi jkollna aktar spazji miftuħa l kulħadd fej kull wieħed minna fl-aħħar tal-ġimgħa jista' jirrikreja ruħu mal-familja tiegħu wara ġimgħa ta' xogħol. Irrefera wkoll għal ħruġ mill-ġdid ta' ċekkijiet imsaħħa ta' reviżjoni tat-taxxa fejn il-Gvern jibgħat ċekk lil ħaddiema kollha li jaqilgħu inqas minn 60,000 euro fis-sena flimkien mal-pensjonanti bħala rikonoxximent għal ħidma tagħhom. Ċekkijiet li se jibdew jitqasmu propju mit-tnejn. Huwa l-istess prinċipju dak tal-ġustizzja soċjali, dak tal-ġustizzja, dak ta' Malta aktar ġusta, illi jimbuttana l-qoddim biex inniedu skemi bħal dawk tar-rifużjoni tat-taxxa. Skema illi fija minn għada se nkunu qegħdin ninvestu 26 miljun euro fikom in-nies. Intant il-mexxej Laburista rimarka l-kritika tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' ċekkijiet tar-rivużjoni tat-taxxa. Askoltatni l-estated diskors illi ma ħarġux jitkellmu kontra. Laqqas kontatni l-estated diskors. U dik tibqa' dik hija d-differenza ewlenija bejn min jemmen f'soċjetà li tinvesti fin-nies tagħha għal min ma jemminx li għandna ngħinu lin-nies. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-isfida tal-inflazzjoni u tenna li għalkemm il-Gvern żamm il-prezzijiet tad-dawl u l-fjuwil stabbli xorta fehem li hemm bżonn ta' għajnuna addizzjonali. Fil-fatt elenka diversi miżuri li l-Gvern wettaq favur in-nies fosthom iż-żieda fi-Children's Allowance, iż-żieda fil-pensjonijiet u titjib fil-work benefit biex issa minn din l-aħħar skema jibbenefikaw 5 darbiet aktar ħaddiema. Il-Prim Ministru rimarka wkoll kif il-Gvern kompla juri li għandu ruħ soċjali e kif l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena il-Gvern investa iktar minn 360 miljun euro f'benefiċċji soċjali. Il-Prim Ministru Roberta Bela temm jgħid li l-ekonomija b'saħħitha u l-investiment soċjali jibqa' jiġi sostnut sakemm il-Partit Laburista jibqa' jirbaħ il-fiduċja tan-nies u dik il-fiduċja jrid jibqa' jaħdem għalija b'umiltà flimkien ma' kulħadd favur Malta aktar ġusta. Ejja sabiex nibqgħu nimbuttaw dan il-kunċett ta' soċjetà aktar ġusta l qudiem fadlilna ħafna u ħafna xnatu lil dan il-pajjiż, fadlilna 4 snin ta' ħidma b'saħħitha. Grazzi ta' kull ma qegħdin tagħmlu għal dan il-moviment. Grazzi lilkom u ejjew nibqgħu naħdmu flimkien għal Malta aktar ġusta flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem.